Kemm il-Ministru Ian Borch u anke s-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis għandhom fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija. Dan jikkontrasta bi kbir ma' dak li tennew iż-żewġ kandidati għat-tmexxija tal-Partit Laburista, Robert Tabela u Chris Fein, li qalu li jridu tibdil fit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija. F'kumment ma' Net News, mistoqsi jekk għandux fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar, il-Ministru Ian Borch ma tax tweġiba diretta, għalbiss li jemmen li l-istituzzjonijiet qed jagħmlu xogħolhom. Jiena nemmen li l-istituzzjonijiet qed jagħmlu xogħolhom u għax għamlu xogħolhom inkisbu riżultati wkoll. Ma komdu iva jew le x'ta ma weġibniex. Naħseb li risposta jekk toħroġ dan il-klipp, konvint li segwaċi ta' Net News jifmu x'inhu l-ħsieb tiegħi fuq il-mistoqsija tiegħek. Il-Ministru Ian Borch ipprova anke jiddefendi lill-Kummissarju tal-Pulizija li skontu solva assassinju li xokja pajjiż. Kummissar tal-Pulizija naħseb li kien qed imexxi istituzzjoni li waslet sabiex delitt li xokja lil pajjiż irnexxielu jissolva. Intant waqt attività differenti Net News għamel l-istess mistoqsija lis-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis li qal li hu komdu bil-Kummissarju tal-Pulizija għaliex qed iġib ir-riżultati. Wera li kapaċi ġib ir-riżultati. Persuna li ġib ir-riżultati inkun komdu ħafna biha. Mistoqsija oħra li Net News staqsa kienet dwar ix-xhieda li tal-eks Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo fl-inkjesta dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Xhieda li minna ħarġu dettalji importanti fosthom dwar kif bdiet l-investigazzjoni dwar l-iskandlu taż-żejt, fejn f'dak il-każ kienu li mal-ewwel beda jinvestiga mingħajr intħil tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien. Min-naħa tiegħu, il-Ministru Ian Borch qal li ma segwix dak li qal Rizzo fil-qorti għaliex qed isegwi iżjed il-kampanja għal mexxej tal-Partit Laburista. Ma segwejx, jiġifieri wara li għamilt ix-xogħol tiegħi flimkien mal-komplament tan-nies fil-Partit Laburista qed insegwi iżjed il-kampanja elettorali. U s-Segretarju Parlamentari Agius De Celis ix-xhieda li ta' l-eks Kummissarju John Rizzo ibiss opinjoni tiegħu. Sibiet tiegħu ġo pajjiż demokratiku kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu. Ġifi dak li qal ma jinkwetakx. Le, dak li qal hija l-opinjoni tiegħu, mid-bniedem mitfehma kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu. It-tlieta wara nofsinhar fil-qorti l-eks Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo fix-xhieda tiegħu qal li kull investigazzjoni dejjem tibda minn allegazzjoni. Fi żmien meta hu kien imexxi l-korp hekk kienu jsiru l-affarijiet. Iżda issa mhux qed isir l-istess.